Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu rebbieħ fuq id-dnub u fuq il-mewt tkun magħkom il-koll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtgħu. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla, jew għax nħabber rasi minn nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħa nagħmlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li marajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li min il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi il-kelma tal-mulej. Ħutijiet iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna biex nissettqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' imħabba permezz ta' opprika ta' karità tar-ruħ u tal-ġisem. Ħafna ġew milquta mid-tbatija għax tilfu persuna għażiża jew għax ma setgħux ikunu magħha hija u tħalli d-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu l-biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għall-familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħal komunità nisranija li jittest tal-atti tal-Apostli jiddeskrivija b'din l-espressjoni sabiħa. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu biex nollu quddiem Alla it-talba tagħna ħalli jagħti widen għal dak li qegħdin nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa Franġisku li qiegħed isejjaħ lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija, Omma ta' Alla u Omm tal-Knisja, titlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill komunità tagħna
li aħna ġejna imsejħin nitolbu għat-tmiem tal-pandemija b'mod partikolari. Illum l-intenzjoni tal-Papa hija li nitolbu għal responsabbli minn nazzjonijiet u mill-organizzazzjonijiet internazzjonali. Nitolbukom għalhekk biex tisru u titolbu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Nistiednu wkoll lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul ta' dan il-jum jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol, mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. Għalhekk ejjew issa nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna ta' Pinu u flimkien nitolbuha u ngħidula: taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu Qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u imbierka. Ejdu flimkien it-tliet Avamarijiet kif istess talbet lil Carmena Grima. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Ir-Rużarju tal-lejla sejjer jingħad mis-Santwarju tal-Immakolata Konċizzjoni ġewwa Washington fl-Istati Uniti. Ta' min ifakkar li anke f'dan is-santwarju hemm ukoll iġbija tal-Madonna ta' Pinu fil-mużajk f'waħda mill-kappelli ċkejknin apposta għalija.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Virginia Randic. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu s-Santu, ħalli tatina ħarsa ta' rieda tiegħek bil-fedeltà kollha ta' qalbna, u nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi dixxipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? Iżda huma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'magħmudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-magħmudija ta' Ġwanni, weġbu huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammed bil-magħmudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'insemgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'ilsna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem bi qlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: slaten tal-art għannu lill-Alla. Ngħidu: slaten tal-art għannu lill-Alla. Iqum Alla, jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh, bħalma d-duħan mar-riħ jinxteret, bħalma jdub ix-xama quddiem in-nar. Hekk jinqerdu il-ħżiena quddiem Alla. Ngħidu: slaten tal-art għannu lill-Alla. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla, faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Ngħidu: slaten tal-art għannu lill-Alla. Missier l-tiema u difensur tar-Romol. Ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma waħedhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom. Ngħidu: slaten tal-art għannu lill-Alla. Inqumu bil-wifqa għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien id-dixxipli qalu lil Ġesu: Ara, issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbija ma inti tgħid. Issa nafu li int taf kollox u m'għandekx bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħriext mingħand Alla. Weġġibhom Ġesu: Temmnu issa? Ara, għad tiġi s-sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minniex għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ qedtomlkom ħalli bija jkollkom isliem. Fid-dinja tbatu jkollkom, iżda għamlu il-qalb jiena irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Fil-qari meħud mill-atti tal-Apostli. L-atti tal-Apostli miktub minn San Luqa hija l-istorja jirrakkontalna il-bidu it-twelid tal-Knisja bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U propju jagħtina imbagħad kif l-Ispirtu Santu kien jaħdem fil-Knisja permezz tad-dixxipli, permezz tax-xhieda ta' kuljum ta' dawk li kienu jemmnu. U dalgħodu għandna domanda importanti li San Pawl jagħmel lill-komunità li lilhom mar iwasslilhom il-kelma ta' Kristu. Meta hu staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? U jien nistħajjel li din id-domanda qiegħed jagħmilha lilna lili u lilek. Żgur li aħna nafu li jirċivejna l-Ispirtu Santu fil-Magħmudija u fil-Griżma tal-Isqof, u żgur li l-risposta tagħna tkun iva aħna rċivejnieh fil-Magħmudija u fil-Griżma. Però nistħajjel lil Pawlu jagħmlilna domanda oħra iktar importanti. Imma l-Ispirtu Santu li jintom irċivejtu qegħdin tħalluh jaħdem fikom? U x'inhi l-ħidma tal-Ispirtu Santu fina eżies? Huwa li jagħmel minna qalb tal-laħam, qalb divina li tilqa' l-kelma t'Alla, li tħalli l-Alla imexxija, qalb li kapaċi tgħix il-kelma ta' Alla u tpoġġija ta' kuljum fil-prattika. Qegħdin f'din in-novena għażiża tal-Ispirtu Santu. Ejjew għalhekk nitolbu dan id-don, nitolbu il-mulej biex irattab forsi l-qalb jibsa jew qalb egoistika li aħna xi kultant ngħixu taħt l-influssi tagħha u jagħmel minna qalb doċli lesta li tilqa' u twettaq kull ħidma tal-Ispirtu Santu fina. Ejjew nitolbu lill-Alla l-Missier biex jibatilna l-Ispirtu ta' Kristu ħalli jidawwalna bid-doni tiegħu. Ngħidu flimkien: dawwalna bl-Ispirtu għaddejs tiegħek mulej. Dawwalna bl-Ispirtu għaddejs tiegħek mulej. Għall-Papa, l-Isqfijiet, il-Presbiteri u d-Diakni biex jgħixu b'fedeltà id-don tal-Ispirtu Santu li jirċivew mit-qejt tal-idejn. Nitolbu: dawwalna bl-Ispirtu għaddejs tiegħek mulej. Għad-dinja kollha li tfittex il-paċi, partikolarment f'dawn il-ġranet, nitolbu għall-art imqazza,
sabiex tieqa fil-gwerra u l-kull bniedem ikun jista' jgħix fil-paċi u fil-rispett lejn xulxin. Nitolbu. Dawwalna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Għalina il-koll biex niksbu l-fiduċja fil-kelma ta' Kristu u imqawwija mill-Ispirtu Santu natu l-ħajja il-kelma li nisemgħu kuljum. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej, bierek u qaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li fihom jammar il-ferħ u l-imħabba u l-paċi tiegħek. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom fid-djar tagħna jew fl-isptarijiet tagħna. Nitolbu. Dawwalna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier Qaddis, inti ħbejt il-verità tiegħek lill-orrief u lill-intelligenti u għarrafta lil ċkejknin. Għatina id-don tal-Ispirtu Santu biex idawwalna u jkebbisna bil-kelma tiegħek. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li jis-sagrifiċċju bla teba li sejrin nofrulek isaffina minn ħtijietna u iqawwina bil-grazzja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wara li qam mill-imwiet, wera lilu nnifsu bid-dijer lid-dixxipli kollha u qudiemhom tela' is-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda itennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, smewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħa il-ħobs, raddi l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsoqlix tħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu sjedna. Nkomplu bin-novena tal-Ispirtu Santu illum is-silta tal-Iskrittura hija din. Għax Alla hekk ħabb id-dinja li tal l-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem.
Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. L-Ispirtu Santu jenna eżies inbidlu l-egoizmu tagħna f'altruiżmu. U għalhekk l-attività tal-lum hija fejn hu possibbli issir xi ħidma volontarja ma' xi persuni li għandhom bżonn il-għajnuna tagħna. Xi wkoll infakkarkom mill-ġdid li r-Rużarju li qiegħed jingħad minn 30 santwarju differenti mid-dinja kollha tul dan ix-xahar ta' Mejju li ġew magħżula mill-Papa, illum ir-Rużarju se jingħad mis-Santwarju tal-Immakolata Konċizzjoni ġewwa Washington fl-Istati Uniti. Xi ħaġa sabiħa għalina hija li propju f'dan is-santwarju madwar 15-il sena ilu kien fil-bidu tal-episkopat tiegħu l-Isqof Mario Grek bħala Isqof ta' Għawdex kien mar hemmhekk u għan-nom tal-immigranti Maltin u Għawċin bierek ġbija tal-mużajk tal-Madonna ta' Pinu li qiegħda wkoll għal qima f'dan is-santwarju tant għażiż għall poplu tal-Istati Uniti. U għalhekk inħeġġukom biex illejla tingħaqdu magħna jew tiġu hawnhekk għalhekk għandna dawn l-screens biex ngħidu flimkien magħhom din it-talba tar-Rużarju jew issegwu kollox minn fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju ta' Pinu. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Dar kull